Il-budget li għadda kixef il-problema tal-pagi ma jlaħqux mal-għoli tal-ħajja. Studju magħmul u pubblikat mill-Gvern stess fuq il-Collective Agreements juri kif iż-żidiet f'ħafna pagi huma anqas mill-għoli tal-ħajja. Fil-pagi baxxi dan qed jikkawża żieda fil-faqar. Koalizzjoni ta' qdiet qed jissuġġerixxu żieda fil-paga minima fuq 3 snin biex din tkun diċenti. Joseph Muscat ilu 6 snin iparla fuq il-living wage, imma fi kważi 4 snin Prim Ministru ma għamel xejn. Qed jitkellem fuq il-pagi wara l-budget, flok fil-budget. Simon Busuttil min-naħa l-oħra huwa ċar quddiem il-proposta tal-koalizzjoni għal pagi diċenti. Din hija proposta raġunata illi għandha tgawdi appoġġ. Għax huma l-ftit f'Malta li għandhom kont sigriet fil-Panama, il-bqija qed jiffaċċjaw dak illi kixef il-budget, pagi staġnati u jonqsu b'mod reali.